Tela għalija, okej, ejja, niżżewġu, sort of kienet, mhux taf kif dak il-proposal. Kienet waqt diskussjoni. U all right, niżżewġu. Mhux hekk, tamma jekk tirrakkuntaha, mhux hekk kienet, jekk tgħidu, all right, niżżewġu. Niżżewġu, xorta. Xorta, le mhux hekk kienet speċi ta' Għajdilna kif kienet. Ejja, dajen nistrid niżżewġu. Ċarkuf tiegħu biċċurket. Kellek ċurket? Le. Mela ma jfod. Ġekem f'ideja. Ma dajen jiena nżomm. Kien ilu f'ideja. Mux tixri liħor, xaffarijiet daw. U allora jisab biex tiġbit li saqajja u naraw xie film, ġaħat tizem jara xie proposal. Tamillek hekk. That must have been nice. Vemċi, nubat iż-żawġna 2020 li kienet eżatt xi ġimgħat qabel nizlet għal 60 persuna. Għax kien isu l-ewwel kienet għaddiet qisha mbagħad irġa' ġiet is-second wave.